Għattini sena ser terġa' ssir il-konferenza l-Istat tan-Nazzjon bil-ħsieb li titfa' dawl fuq kif in-nazzjon Malti qed jinbidel ma' żmien filwaqt li tinħoloq diskussjoni dwar temi differenti u dwar opinjonijiet differenti tal-Maltin. Din il-konferenza organizzata mill-Uffiċċju tal-President ta' Malta se ssir nhar il-ħamis 9 ta' Ġunju u se toffri stampa ċara dwar il-femiet tal-Maltin u Lawċin dwar temi ewlenin. Dan se jsir permezz ta' stħarriġ mill-istatistiku Dr. Vincent Marmara huwa spjega kif din is-sena l-mistoqsijiet se jkunu bħal dawk tas-sena l-oħra sabiex bekk wieħed ikun jista' jara kif iżviluppaw dawn il-femiet tul perjodu ta' sena. Dwar dan il-President ta' Malta George Vella qal li din il-konferenza se toffri l-opportunità li wieħed jingħaqad u jiddibatti dwar il-femiet differenti li għandhom il-Maltin. Spjega kif dawk li se jkunu mistiedna fuq il-panels se jiddiskutu bl-iżjed mod liberu iżda matur. Issa jibda ser interessanti għax mhux għandna l-ewwel balk ta' informazzjoni bħalma sena l-oħra, issa għandna ħajkonna balk ieħor ta' informazzjoni nistgħu nqabblu jekk f'ċertu setturi bqajniex l-istess imxejx il qudiem imxejniex lura. U dak huwa importanti ħafna għaliex iktar ma tkun taf is-soċjetà tiegħek, iktar ma tkun taf x'inhuma l-issues li qegħdin jinteressaw, ħanajtek, mux bil-forsi jifirdu li jinteressaw il-poplu, iktar ma tkun jista' jifhem il-mentalità u l-ħsieb wara ċertu deċiżjonijiet jew inkella movimenti li jitfaċċaw f'soċjetà ċivilizzata demokratika. Il-konsulent tal-komunikazzjoni strateġika Lubondi spjega kif din il-konferenza se jkun hemm 5 panels ta' diskussjoni. Fost l-oħrajn se jiġu diskussi temi bħall-ambjent, is-seltna tad dritt u l-fiżjonomija tal-Istat.